Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xarmejn Gawċi tenniet li l-awtoritajiet tas-saħħa se jkunu qed jinformaw lill-pubbliku mal-ewwel kemm il-darba jfeċċ każ tal-coronavirus f'pajjiżna. Il-Professur Gawċi sostniet dan l-erba' filgħodu fil-programm One Breakfast. Aħna wedna xi ħaġa, wedna lin-nies li aħna jekk ħajkollna każ ħaninfurmaw mill-ewwel. Jiġifieri għalxejn qegħdin induru fuq is-social media, fetħu ħafna groups fuq is-social media. Qed joħolqu ħafna iktar allarm. Aħna nużaw dak il-ħin li qegħdin nużaw biex naħolqu dal-allarm billi nikkooperaw mal-nies kollha u bekk nistgħu naffaċċjaw din is-sitwazzjoni. Il-Professur Gawċi spjegat ukoll li kemm il-darba jfeċċ każ l-awtoritajiet tas-saħħa huma mħejjija li jilqgħu mill-ewwel. L-ewwel ħaġa li rridu naħdmu hija li aħna jekk ikollna xi każ li jista' jiġri li jkollna xi każ, irridu naqbduh mill-ewwel ħalli mhux ikun qiegħed fil-komunità u jibqa' jinfirex. Saħqet li sal-ħin li kienet qed titkellem ma kien hemm l-ebda każ ta' persuna li rriżulta pożittiv għal coronavirus. Il-bira flaxija matul il-lejl ukoll kellna ħafna iktar nies li kellimnihom għax tistgħu tifhmu li issa ħafna nies kienu marru l-Italja tajjeb, hemm dawn kon l-assessnajnihom u sa issa ma għandna l-ebda każ. Il-Professur Gawċi qalet li tlieta filgħaxija komplew jiġu eżaminati iżjed nies mhux biss fl-ajruport permezz ta' tamir li jkejjel it-temperatura tal-ġisem tal-bniedem. Il-bira flaxija wkoll minn niżel bil-katamaran tal-10 ta' filgħaxija wkoll aħna konna qegħdin hemmhekk billi nagħmlu l-screening. Il-Professur Gawċi tenniet lin-nies b'sintomi tad-deni, sola jew tuħ tan-nifs għandhom jibqgħu id-dar u jagħmlu kuntatt mat-tabib tagħhom jew mal-awtoritajiet tas-saħħa. Huma qegħdin jintalbu biex ma jżurux ċentri tas-saħħa jew id-Dipartiment tal-Emerġenza. Qalet ukoll li jekk mhux daqshekk meħtieġ, in-nies għandhom jevitaw safar lejn iċ-Ċina, Hong Kong, Singapore, il-Ġappun, l-Iran, il-Korea t'isfel u n-naħa ta' fuq tal-Italja, b'mod partikolari ir-reġjun tal-Lombardija, Piemonte, Veneto u Emilia Romagna. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li bħala prekawzjoni jekk xi ħadd għadu kemm ġie minn dawn il-postijiet imsemmija għandu jibqa' d-dar għal 14 il-jum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.